Is-Sindku tal-Mossa Chris Grech qed jiġi investigat mill-Pulizija tad-Dipartiment Investigazzjonijiet Kriminali aħbar li ġie żvelat għal ħadd mill-Gazzetta tal-Mument u li l-Labor baqa' ma ċaħadx. Sa issa għadha mhix magħrufa r-raġuni eżatta għal din l-investigazzjoni iżda il-Mument żvela li kien hemm interrogazzjoni li saret fil-binja tad-Dipartiment tal-Investigazzjonijiet Kriminali fil-Kwartieri Ġenerali tal-Pulizija. Interrogazzjoni li saret nhar is-Sibt li għadda wara nofsinhar. Mhux eskluż li dakinhar is-Sindku Laburista Chris Grech ingħata l-Police Bail. Chris Grech huwa l-istess Sindku li fl-aħħar xhur daħal f'kontroversja wara l-oħra u stejjer li irrabjaw lir-residenti Mostin fuq net f'din il-lesta il-kwistjoni tis-siġar fi Pjazza Rotunda. Il-Moviment Graffiti kien ingħaqad ma' grupp ta' attivisti u residenti li jappellaw lill-Gvern u lill-Lera sabiex jitwaqqaf l-isfreġġju li beda jsir fuq is-siġar tal-fikus li hemm fil-Pjazza tal-Mosta. U meta kien affaċċjat bil-pressjoni mill-pubbliku, is-siġar ma nqalawx minn posthom għalkemm kienu tneżżaw mill-frijaj kollha. Dan apporti li l-istess Sindku spiċċa dara żon oħra magħrufa bħala ta' Santa Margherita fejn hemmhekk ukoll ħalla ħerba sħiħa b'ħofor mola 2 metri u siġar imqaxtin. Dan kollu seħ wara xhur ma jaqtaw xejn ta' xogħlijiet fil-Pjazza tal-Mosta u f'toroq oħra tal-madwar, fosthom Triq il-Kostituzzjoni u Triq il-Kbira li ma dewmien affettwa lin negozji u ħonoq lir-residenti. Dan apparti l-periklu kbir li kien hemm huwa temm fiż-żona tant li f'perjodu minnu f'temm ta' 6 ijiem 17 persuna weġġaw wara li waqgħu fil-pjazza. Banzjana tispiċċa f'siġġu tar-roti b'mod permanenti.